Laqgħa ta' konsultazzjoni li jagħmel il-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil mal-lecturers fl-Università ta' Malta kienet ibbażata fuq informazzjoni żbaljata. Simon Busuttil b'mod skorrett qal li avviż legali ġdid neħħa ċertu rekwiżiti biex istituzzjoni tingħata l-istatus ta' università. Ewlenin fosthom il-ħtieġa li universitajiet ġodda iwettqu riċerka. Fi stqarrija l-Ministeru għall-Edukazzjoni kjarifika li fil-verità kemm qabel u kemm wara l-avviż legali li qed jikkwota Simon Busuttil, ir-riċerka kienet u għadha waħda mill-attivitajiet prinċipali li istituzzjoni jrid ikollha biex tkun università f'pajjiżna. Simon Busuttil qal ukoll li l-Ministru għall-Edukazzjoni jista' jkun superjuri fuq il-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Għolja. Allegazzjoni totalment żbaljata għaliex ir-regolament fl-avviż legali in kwistjoni jagħmilha ċara. Hija l-Kummissjoni li tevalwa kwalunkwe applikazzjoni għall-Università u li eventwalment toħroġ liċenzja. Il-Ministru bl-ebda mod m'għandu kelma li tott aktar minn dik tal-Kummissjoni. Fi stqarrija l-Ministeru rrikonoxxa li r-riċerka hija priorità kemm għas-settur ekonomiku kif ukoll għal dak edukattiv u mhux se jżomm biss l-istandards preżenti iżda jimmira li jsaħħaħhom. Xhieda ta' dan hija l-introduzzjoni ta' scholarships għal min iwettaq riċerka wara d-dottorat, inizjattiva li tnediet għall-ewwel darba ftit tal-ġimgħat ilu. L-anaħħari tal-Ministeru tispjega l-istqarrija u li jinfetħu l-bibien għas-settur terzjarju aktar wiesa' u pluralistiku.